ħafna iqisuhom bħala eroj u ma dawn il-pulizija li bl-abbiltà kbira tagħhom salvaw ħajja, azzjoni immedjata u kuraġġuża li waqfet f'mument kritiku persuna milli tagħmel suwiċidju. Storja li d-dettalji dwarha ħarġu fil-programm Net Live tal-erba'. Ta' dwar nofsinhar konna rċevejna telefonata li kien hemm karozza ġo stabbiliment ta' garaxxijiet taħt l-art li kien hemm karozza tinsa ma taħdem ġewwa, u l-garax kien magħluq. U bat in-nies tiegħi qed ma jagħmlu, naraw naqxejn xemm. Inżilna malajr għax fix-xogħol tagħna dejjem tittaġġeb ċertu affarijiet. U kif wasalna fuq il-post sibna ċertu nies li proprli ċemplu huma kienu qalbna fejn jagħti il-garax. U kif Ġifieri kienu ċemplu xi ġirien. Samaw xi nies mill-istabbiliment hemmhekk għax hemm ħafna garaxxi jeħdej xulxin. U peress bib ta' garax ma tistax tara minn ġo fih x'hemm mhux m'hemmx ġewwa u kellu dak ftit toqob dak innaqa ta' ventilatur fuq. U għatla mismetla mħudu baċenzi jerfawni naqtlu ntuni idejkom, ħanitla fuqa. U kif tlajtu ħares tara ċertu affarijiet li minn ma trid tkun taf x'inhu jiġri u minn dak inti tibda taħdem. Is-Surġent Mark Spiteri faħħal lajnuna tan-nies ġirien li ċemplu u taw l-assistenza. Appellajt lin-nies li kien hemm biex tuna l-għodda sabiex niftu dal-bieb għax bib tal-ħadit tal-garax ma tiftħux faċilment, ma stajna niftuħ b'xejn u n-nies bdew ħarġin b'kull ħaġa minn ġol garaxxijiet. F'din il-ħidma Surġent Spiteri kien flimkien mal-kundistabli Etienne Tabone u Karl Paċ li flimkien kienu huma l-eroj ta' din l-istorja. Fl-aħħar sibna ġiex ħadidiet li bieħ minn xinna sforzaw dal-bib miftuħ, s-seratura kienet tnaqqasam minn nofs u xintħalna ġewwa mill-ewwel tħoss dik ċertu pressjoni isma' hemm dal-persuna jadda xejn tittejnu dak il-ħin u tħallna għalih ħriġnieh minn hemmhekk. U kif ħriġni ħindu għana dal-persuna, isma, miħaċ jieħu nifs, diġa edin tard fil-verità. U ma t-temmek jidħol il-training li inti tkun irċevejt u anki l-istint fl-istess ħin u tajt neħdik il-CPR li nemmen li hija raġuni li għalija salva u ftit tal-ħin wara ġiet l-ambulans fejn bat komplu x-xogħol tagħhom. Dawn il-pulizija kienu fost dawk li nataw unur il-ħadd li għadda f'ċerimonja li saret fil-kwartieri ġenerali tal-Pulizija fil-Florjana.